Għidwajra, kif il-maħta t-fajla tijak li ta' millek kollu xint? t ta' di. Fil-xorti. Polsa. Fil-xorti, ġoġi bajda ta' lejt fejn fensib ta'. Actually, naħseb il-tajna bliktar mot naturali l-inħos li għandhom jil-ta' u n-nis. tara id-dating scene tal-lum il-ġurnata, għafna n-nis jil-ta' rat-tfajla gustuza fuq Instagram jew fuq Facebook, għan kif għan i fuq x-stori. That is the norm il-lum il-ġornata. Għat maħdu johroċ palma konna qabel ġivirit lajt paċe fil il-maħt wahda b'għajtu tħarsu li xuxin. Kol di fulmine, għata sajjet ta' il-lum spiċċaw. Tafma min ħat il-taqa, ġetaf nofs ta' ħajjita qabel ma' għajt maħħa. Ma kunem nistaħseb ħat il-taqa maħum s-sibxat, kollon filters. Probabli ma tara minn Instagram għarra. Għarra għarra tfajna għarra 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 u dil ħabibati għaj kena morru kunċert fl-imkien imma nsertat ma tiflax. U jien mort nara u it-fajla, l-lum it-fajla ti ġiet iġibla l-grocery sax ma setax ohrox mid-dar. U l-tajna ek spontanjament u peress li dil ħabibati għaj ma setax tiġi t dal-kunċert. Għattila, t-tiġi speċi. U għacċettat, Dejna bdejna nitkellmu insomma, Mbat għamlet xi ġimagħtej ma tkellimniex, mbagħad fqajt fajt warajha. Sakemm ħatta. Sakemm ħatta. Nagħmel ta' kwistajja bil vera Ħafna, għall-aħres m'għandix lila. Ħafna.